Żagħżugħ ta' 28 sena ġie arrestat mill-Pulizija f'San Ġiljan brabta ma' allegat traffikar ta' droga, kokaina u kannabis. Fi stqarrija mill-Pulizija intqal li għal-ħabta d-9 tas-Sibt filgħaxija waqt li l-Pulizija kienu fuq ronda fit-triq San George innotaw raġel jaġixxi b'mod suspettuż ifittex qalb xi ħaxix li kien hemm biswit żona ta' parkeġġ. Waqt li raw jiġbor xi oġġetti u jagħmilhom taħt il-flok, l-uffiċjali resqu viċin tiegħu bir-raġel jinħasad bil-preżenza tagħhom u beda iġib ruħu b'mod li qajjem aktar suspetti. Minnu fih saret tfittxija fuq ir-raġel fejn f'borza sowda instabu 38 pakkett bid-droga suspettata kokaina f'ċirkustanzi li kienet lesta biex tinbieħ. Saret ukoll tfittxija fil-ħaxix fejn ir-raġel der jiġbor xi affarijiet bil-pulizija tevalwa numru żgħir ta' pakketti bid-droga suspetta ta' kannabis. Iktar tard saret tfittxija fir-residenza tar-raġel u hemmhekk instab ammont ta' flus kontanti u oġġetti oħra relatati mal-beħ ta' droga u għat jinżamm arrestat fil-lokab tal-Pulizija fil-Furjana u mistenni jitressa l-qorti fil-ġranet li ġejjin.